Raġel ta' 55 sena tilef ħajtu t-tlieta fil-għaxija fil-bajja tal-Adira waqt li kien qiegħed jum. Il-każ seħħ għal-ħabta ta' 6:30 ta' wara nofsinhar meta raġel intlemaħ rasu l-isfel fil-baħar minn persuni li kienu preżenti l-Adira manżul ix-xemx. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta illi ir-raġel residenti il-Melliħa sapruħu f'diffikultà fil-baħar. Xhieda li kienu fil-post spjegaw lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet li l-vittma kien intlemaħ mitluf minn sensieħ. Kien hawn illi żewġ persuni tellgħu lir-raġel mill-baħar fejn tawh l-ewwel għajnuna. Tim mediku wasal immedjatament u r-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Iżda sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Jidher li r-raġel mitmewta naturali. Il-Maġistrat Joe Mifsud ġie infurmatu fetaħ inkjesta maġisterjali fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin sabiex jiċċaraw eżatt x'wassal għal din il-mewta traġika.